Jien ma naqta għalbiqat għandi determinazzjoni kbira li flimkien nistaw nirnexxu. Mandiġ dubju li jekk naħdmu flimkien jirnexxilna. Dan il kien il-messaġġ tal-Avukat Bernard Grek meta kien intervistat fuq Net FM u saħa li kollha kemm aħna nistaw flimkien jinkunu konvinti li għanna sem fil partite għaliex ekk biss nistaw naħdmu biex kull individwu ikun l-aħjar verżjoni tiegħu nifsu. L-avukat grek għalli li t tmexxija onesta u jrid li l-persuna t-inata d dinjità li u wiet li jrit jisma dak li qed jinkwieta l nies biex issir hidma biex verament titwetta il politika tan nies U stqar li biex dan seħ, il-setturi tal-ekonomija, tas saħħa tal-edukazzjoni u tal-ambjent fost oħrajn irridu jkunu b'saħħithom u rridu nkunu kontinwament attivi fejn inħabtu l-idejat biex nħorġu l-aħjar ta' kulħadd. Mistoqsi dwar l-aħbarijiet riċenti dwar kont pendenti ta' taxxa, Bernard Grek ikkonferma li mandu ebda ċenteżmu li mhux imħallas saħaq li għandu rċevuti u ċertifikati li U stqar li issa li għera interes fil-karga ta' kap tal-Partit Nazjonalista jifem li għiġi għal skrutinju tal-publiku, naqbel madan u naħseb li għaxie ħagġa essenzjali li joffri valur ta' trasparenza, kompla Bernard Grek. fil waqt li fem reazzjoni ta' n-nies u skuża ruħu, Grek għal reazzjoni publika konfermatlu kem jem nies li juma għacċana biex politiċi onesti kif għandhom dritt li kollom din l-esperienza timlini fiduċja u b'kuraċ, et nara l-dini soċjetà hija waħda tajba trid ġustizja, is-sewwa u l-osservanza. Għandi tama l nies hemm ma jridux li kollox jgħaddi, kada l-impressjoni li hemm ħafna politiċi kollox jgħaddi, sewwa li ma naċċettawx il-kultura ta' xejn mhu għal Bernard Grek. Bernard Grek temjajt li dan taħi ċans jirrifletti u jara l nies għandhom ħtieġa urġenti li kunem partit nazjonalista ta' min jafdaħ. Min jislifni l-fiduċa etini l-obligu l-inwet taqdmiri blaqwa mod possibli temjajt Bernard Grek.